Il-ħadd li ġej il-Partit Nazzjonalista se jorganizza maratona kbir ta' fondi fid-Dar Ċentrali, iżda din is-sena b'differenza fejn se ssir inizjattiva li fl-aħħar jiem għajmet kurżità fost il-pubbliku b'set ta' 5 numri relatati ma' sfida li se ssir matul il-maratona. U issa saru magħrufa l-parteċipanti tal-inizjattiva Design Your Future. Design Your Future. 10 żagħżugħ u żagħżugħa, 14-il siegħa. Sfida waħda, il-ħadd, 25 ta' Marzu, fuq Net Television u Facebook Live. Design Your Future. Mit-tnejn festa pubblika sal-ħadd li ġej il-pubbliku jista' jżur id-Dar Ċentrali sabiex jagħti d-donazzjoni tiegħu fl-istess waqt fejn se jkun hemm fiera tal-kotba b'roħs u prezzijiet speċjali. Intant waqt l-attività politika f'San Pawl il-Baħar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ukoll wassal il-messaġġ u l-appell tiegħu għall-maratona. Il-Partit Nazzjonalista jgħidu kemm jgħidu jattakkaw kemm jattakkaw ma jiddependix mill-ħafna tal-ftit. Dak huwa l-Labor illi huwa hekk u inutli jitfa' dak id-del fuqna. Il-Partit Nazzjonalista jiddependi mill-ftit tal-ħafna għax huwa l-partit tan-nies. Għax huwa l-partit illi biex dejjem mexa il-qudiem ma seraqx proprjetà, ma ħatafx dak li mhux tiegħu, ma kisirx il-liġi biex jistana imma kull meta kellu bżonn uża l-idejn ta' min kien jemmen fih, l-araq ta' min ħadem miegħu u r-rieda u l-għajnuna ta' kull ċittadin vera illi jrid jibqa' jemmen li fil-pajjiż jista' dejjem jibqa' leħen wieħed favur is-sewwa. Il-maratona nhar il-ħadd 25 ta' Marzu tibda f'nofsinhar u tibqa' għaddejja matul il-ġurnata kollha sa nofs il-lejl bi spettaklu u xandira diretta fuq Net Television u Radio 101 u tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl.